mextut il-mewġiet jitbewsu fl-iskiet, iż-żiffa iġġor tifkiriet, il-ferġ fantazija binar m'għandix kwiet, il-fittex il-fsiet bil-lejl il-kelmiet jintiġu fanjiet jistaħba fi sħaba sigriet x'inhu lest għalija passi fir-ramel li tħalli warajk forsi għax trini nixteħed dirajk ridek tannaqni u tħobbni bħal qatt bħal passi fir-ramel għax-xahar passi fir-ramel wasluni sa'dek laqgħuni magħdija fil-ħarsa t'għajnek nerġa' nsir tiegħek ħudni fejn trid mal-passi fir-ramel jitfiet. Din fiha mar li tbiet minn seba' xrariet xi drabi tqawwiet xi drabi għaddiet kif tista' tinbidel fil-miet il-ħsus ta' ġofija passi fir-ramel li tħalli warajk forsi għax trini nixteħed dirajk ridek tannaqni u tħobbni bħal qatt bħal passi fir-ramel għax-xahar passi fir-ramel wasluni sa'dek laqgħuni magħdija fil-ħarsa t'għajnek nerġa' nsir tiegħek ħudni fejn trid mal-passi fir-ramel jitfiet passi wasluni f'tieħar dassi jħobbok m'hemm ħarsti tiltaqa' mill-ġdid ma' ħarsek tagħmel kuntatt passi jindur kull imkien rajtni nħub bla waqfiet rajtek tistaħba x'imkien u sibtek b'imħabba f'għajnek passi